Bdew ix-xogħlijiet fuq ġnien ġdid ta' madwar 5000 metru kwadru f'Raħal Ġdid, spazju miftuħ li se servi bħala ġnien terapeutiku multisensorjali, b'mod speċjali għal persuni bl-awtiżmu u membri tal-komunità li jibbenefikaw minn ambjent sabiħ u inklusiv. Il-proġett li huwa l-ewwel ġnien multisensorjali qed isir bl-inizjattiva tal-Aġenzija Support u Project Green flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid. Ix-xogħlijiet qed jitrasformaw din iż-żona f'ambjent ħaj u aċċessibbli. Il-ġnien se jkun magħmar b'elementi bħal balance trails, stepping logs u żoni għall-interazzjoni soċjali. Wieħed mill-elementi ewlenin huwa pitch tal-boċċe disinjat skont l-istandards tal-Special Olympics li se jservi bħala ċentru ta' taħriġ u attivitajiet sportivi għal kulħadd. Barra minn hekk se jkun hemm ukoll basketball court li se jiġi rinnovat sabiex ikun aċċessibbli filwaqt li l-ġnien kollu huwa ppjanat biex ikun aċċessibbli għal kulħadd, inkluż dawk b'mobilità limitata jew sfidi oħra. Il-Ministri Mirjam Dalli u Ġulja Farrugia qalu li meta l-Gvern wiegħed li kulħadd se jkollu spazju miftuħ aċċessibbli għalih ma rridx ifisser biss ġonna f'kull lokalità iżda l-ħolqien ta' spazji differenti għal bżonnijiet differenti u gosti differenti. Qalu li dan il-proġett jidħol kexxun mal-impenn tal-Gvern fl-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Awtiżmu. Meta jitlesta ġnien se jkun miftuħ għal pubbliku mit-tnejn sal-ġimgħa bejn in-nofsija u s-sitta ta' filgħaxija u s-sibt u l-ħadd bejn is-7 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.